Merħba sabiħa ċiklisti u l-membri tal-Life Cycle mal-wasla tagħhom fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta il-ġimgħa wara l-10 ta' bil-lejl. Rikonoxximent tas-sagrifiċċji li għamlu d-dedikazzjoni li wrew biex irnexxilhom iwettqu b'suċċess l-2000 km maratona minn Praga sa Sarajevo. Eċitatu u bis-sagrifiċċju naħseb li għamilt jien flimkien mal-familja u t-tfal ejna xi ħadd fil-bżonnu. Jispikka s-sentiment ta' gburija fost il-membri kollha tat-tim. L-esperjenza sabiħa, veru kienet wejt il-fatt li bej li esperjenza differenti minn tas-soltu, bej il-fatt li jettejn in-nies, speċi minnu fil-bżonn tarin il-unit veru. Le, xaġa li tħossu gburi li tkun li għamilt. Kif wieħed jistenna tul l-isfida ma naqsux lejja u l-problemi, kif jispjega ma' One News iċ-ċiklist John Kassar li għalih din kienet it-tielet maratona tal-Life Cycle. Kienet naqrib sal-aħħar tim, kienet ħafna sħana, kienet anke fuq 40 degrees it-temperatura. Ma insomma, bħala tim mxejna tajjeb ħafna, kuntenti hu. Il-fundatur tal-Life Cycle Tony Buġeja jgħid li d-determinazzjoni biex iċ-ċiklisti jgħinu lil dawk morda bil-kliewi rebħet fuq kollox. Sabiħa il-tim kollu kien maqut, mhux ma nistax ngħid ma kienx problemi, kellna sħana kbira, kien problema ta' ħafna nuqqas tilma biex nlaħqu maċ-ċiklisti, però all in all kienet suċċess kbir. Il-pubbliku għad jista' joffri d-donazzjonijiet tiegħu għal din l-inizjattiva kemm permezz tal-SMS kif ukoll bil-linji tat-telefon. Il-flus kollha miġbura sejrin għarrin il-unit tal-Isptar Mater Dei b'risq dawk morda bil-kliewi. Sa mid-99 Life Cycle diġà ġabret il-fuq minn €1,000,000 għal dan il-għan u l-membri li għadhom kemm taw saħħithom b'risq dawk fil-bżonn diġà qed jikkunsidraw li s-sena d-dieħla jerġgħu jkunu parti mit-12 l-edizzjoni tal-Life Cycle. Naħseb nagħmilha. Naħseb li hija. Hija challenge kbira u dawk il-nies li qed jisimgħu hemm barra li għandhom f'moħħhom huma b'saħħithom u jixtiequ jagħmlu challenge sportiva fl-istess ħin jgħinu l-morda hija challenge għalihom minn hawnhekk nistednuhom biex jipparteċipaw.